aħna fl-ewwel sena ta' leġislatura ta' gvern nazzjonalista immexxi minni ser inkunu qegħdin nagħmlu dawn is-soluzzjonijiet biex inti tkun tista' tgħix aħjar, biex inti tkun tista' taħdem biex tgħix, mhux tgħix biex taħdem, biex tkun tista' tgawdi lil uliedek, biex tkun tista' tgħix il-kwalità tal-ħajja illi jixraqlek. Qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fit-tmiem id-diskussjoni li saret fil-Parlament dwar l-isfida persistenti tal-għol tal-ħajja. Diskussjoni li kienet xprunata mill-Oppożizzjoni. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li għall-kuntrarju tal-Labor, l-Oppożizzjoni diġà qed toffri soluzzjonijiet biex tiġi miġġielda din il-kriżi li però minħabba l-pika Robert Apella qed iwarrabhom fil-ġenb. F'dal pajjiż, u dan huwa allegat tal-Prim Ministru Robert Apella f'dal 5 snin, għandu 90,000 ruħ, Sur President, fir-riskju li jsiru foqra. 90,000 ruħ. Wieħed minn kull 5 persuni kważi. U kontenti biha din ir-realtà. Int, Ministru tal-Finanzi, li ġejt tagħtina l-lecture għax inti taf iktar minn kollox u minn kulħadd. Kontent biha din ir-realtà li hawn persuna minn kull 5 f'pajjiżna fir-riskju li tifqar li ma jkollix biex tgħix u biex tgħaddi. Din hija r-realtà li intkom tħabtu fuq sidirkom u tiftaħru biha. Kif tistgħu tmorru tpoġġu raskom fuq l-imħadda? Bernard Gregg insista li l-Partit Nazzjonalista kommess li jimplementa dawn is-soluzzjonijiet fl-ewwel budget tiegħu malli jkun elett fil-gvern. Fid-diskors tiegħu Bernard Gregg elenka l-proposti tal-Partit Nazzjonalista li jiġdu l-viżjoni tiegħu tal-Partit Nazzjonalista d-direzzjoni ekonomika tal-pajjiż. L-ewwel proposta hi t-tneħħija tat-taxxa fuq kull żieda li tingħata fil-pagi u l-pensjonijiet għall-onli tal-ħajja sabiex il-ħaddiema u l-pensjonanti jkunu jistgħu jgawdu żieda b'mod sieħ. Proposta oħra hi dik tat-tax credits għal min iħaddem bħala għajnuna biex iż-żieda li jagħtu fil-pagi tal-ħaddiema jieħdu allura fit-tnaqqis fit-taxxi sabiex ikunu jistgħu jinvestu iktar u joħolqu iktar impjiegi. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi wkoll il-ħolqien ta' Fond Nazzjonali li jagħti appoġġ finanzjarju lill-operaturi sabiex jitnaqqsu l-ispejjeż li qed iwasslu għall-għolli tal-ħajja u l-bidla fil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna sabiex ma jibqax mudell bbażat fuq iż-żieda bla rażan u bla pjan tal-popolazzjoni iżda jsir mudell imsejjes fuq setturi ekonomiċi ġodda li joħolqu impjiegi pagi aħjar. Dawn il-proposti se jsarfu f'żieda għad-dħul tal-ħaddiema u l-pensjonanti, tnaqqis fl-ispejjeż tas-sidien tan-negozji żgħar u medji u l-importaturi u l-esportaturi u f'impjiegi ta' kwalità. U fil-waqt li l-Kamp tal-Partit Nazzjonalista wassalat ta' soluzzjonijiet, Robert Apella fid-diskors tiegħu weħel fil-passat bla ma tamqar soluzzjoni waħda li waħda. Intant kontrarju għal kif il-pressi għal mozzjonijiet imresqa mill-Oppożizzjoni fuq insistenza tal-Gvern id-dibattitu intemm mingħajr ma ttieħed vot fuq il-mozzjoni. Bil-vot se jittieħed fil-ġimgħat li ġejjin. Dan ifisser li mhux biss il-kelliema kollha tal-Gvern waqt id-dibattitu tkellmu kontra l-mozzjoni imma il-Gvern lanqas ried li jivvota llum stess fuq materja li tolqot mill-qrib lill-familji kollha Maltin u Awċin. Għal minn hekk, id-deputati Laburisti resqu emendi biex ħassru mill-mozzjoni is-soluzzjonijiet li ippropona l-Partit Nazzjonalista u daħlu minflok kliem ta' tifhir għalihom infushom.